Xejn inqas minn 62,400 familja se jkunu qed jirċievu kważi 27 miljun euro f'benefiċċji soċjali fit-tmiem il-ġimgħa bħala parti mill-pagamenti li jkopru bil-qudiem it-tielet kwart tas-sena. Dawn jinkludu fost oħrajn il-ħlasijiet ta' Children's Allowance, benefiċċji għal tfal b'diżabilità u l-allowance supplementari. B'kollox fl-ewwel żewġ pagamenti li saru din is-sena, il-familji f'pajjiżna diġà rċivew ma' 53 miljun euro oħra u sal-aħħar tas-sena u stmat li jilħu kważi il-110 miljun euro. Il-Ministru responsabbli mill-Politika Soċjali u l-Familja Michael Falzon għall il-One News li fi żminijiet ta' inċertezzi globali, il-Gvern Malti għadu u se jibqa' jipprovdi l-akbar sostenn dirett lil familji f'pajjiżna. L-iktar ħaġa importanti fil-politika hija li jkollok politika ta' inklużjoni. Inklużjoni billi kulħadd iħossu komdu f'dik is-soċjetà u jgħix b'ċertu dinjità. U dawn it-tip ta' għajnuniet huma intitolati u huma mirati preċiżament għalhekk. L-akbar investiment fit tmiem din il-ġimgħa se jkun fi Children's Allowance u s-supplement addizzjonali fejn kważi 20 miljun euro se jitqasmu b'kollox lil 42,400 familja li jinkludu ma' 63,000 tifel u tifla. Dawn huma t-tielet pagamenti li qed isiru skont il-parametri l-ġodda introdotti fil-budget li għadda u li waslu għal żieda fir-ranti lil familji bidħul baxx u medju. L-rata għal kull wild taħt is-16-il sena żdiedet b'417 euro u issa tlaħħaq l-2330 euro fis-sena. Min barra dan mal-2100 familja oħra li għandhom mal-2700 tifel u tifla b'diżabilità se jkunu qed jirċievu l-allowance relatat bil-pagamenti li jlaħqu b'kollox għal 1.3 miljun euro. Se jsiru wkoll pagamenti lil familji li jffosterjaw tfal sa 21 sena fejn ir-rata annwali għal kull wild tista' żdiedet għal 6,760 euro. Sa dan it-tant kważi 20,000 familja koppju persuni waħedhom se jibbenefikaw minn 5.4 miljun euro oħra permezz tal-allowance supplementari li wkoll ġimtejjeb bilan li aktar nies ikunu jistgħu ilaħqu mal-għoli tal-ħajja. Minn Diċembru li għadda l-att ta' benefiċjarji f'dan ir-rigward żdied madwar 1,000 persuna wara li ġew estiżi l-limiti ta' dħul biex aktar familji ikunu eliġibbli għal dan il-benefiċċju.